Il-Gvern qed ikompli jitbiet mill-miri tal-Unjoni Ewropea għal dak li għandu x'jaqsam ma' emissjonijiet. Il-Gvern ta' Muscat li telab blajta li l-ambjent jingħata priorità qed ifalli miżerjament f'dal-qasam. Issa bi-statistiċi maħruġa mir-rapport tal-Aġenzija Ewropea tal-Ambjent li juru li Malta fallit milli tilħaq il-miri għall-2017 bi 23% u qed jindika li Malta għadha l fuq minn 46% bot mill-miri tal-2030. Pajjiżna ilu mill-2013 ma jilħaq il-miri indikati mill-Unjoni Ewropea u l-istess rapport jindika li Malta se żżomm din ix-xejra bir-riżultat li l-Gvern ta' Muscat se jfalli wkoll milli jilħaq il-miri tal-2020. Skont ir-rapport iż-żieda fl-emissjonijiet huma dovuti għaż-żieda fil-kostruzzjoni, it-traffiku, l-iskart, it-turiżmu u l-użu tal-arja kondizzjonata. Malta hi pajjiż wieħed minn 4 biss li żiedet l-emissjonijiet relatati mal-bini u wieħed minn 3 li żiedet l-emissjonijiet industrijali bil-fuq minn 50%. Il-Kummissjoni Ewropea għamlet ċara li lan tagħha li l-Unjoni Ewropea tilħaq stat ta' 0 emissjonijiet sas-sena 2050. Tant li l-ġimgħa li għaddiet ippubblikat 8 proposti li waslu għal tnaqqis ta' emissjonijiet.